Insellmilkom, illum il-ġimgħa 30 ta' Ottubru, nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelu tal-lum naraw li l-ħniena ta' Alla qibla limitu, tant li anke f'jum is-Sibt Ġesu jfejjaq wieħed marit. Bl-istess mod illum, Ġesu jistiden lilna ngħadru u nagħmlu l-ġid ma' minu fil-bżonn. Omna Marija, għatina l-grazzja li nservu bimħabba lill-ibnek u lill-proxmu, kif dejjem għamilt int. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nistedinkom biex flimkien niċċelebraw din il-qudiesa b'ringrazzjamenti l-Alla, nfaħru flimkien, nsellem lilkom il-koll li qegħdin issegwu din il-qudiesa u li qed issegwuha minn postijiet differenti kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, u nsellem mod speċjali llum anke lil tfal studenti tal-skola primarja tal-iskola ta' Dorotej ta' Sliema li qegħdin isegwu din il-qudiesa waqt li nitlob il-mulej il-barka fuqhom, fuq il-familji tagħhom, fuq l-edukaturi, fuq l-iskola wkoll, fuq l-iskejjel ukoll ta' Malta. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox, kattar fina l-fidi, it-tama u l-imħabba u għamel inħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħu inna dak li wettna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltam fl-imkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Bidu tal-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Pawlu u Timotju, għaddejja ta' Kristu Ġesu, lil qaddisin kollha fi Kristu Ġesu, flimkien mal-isqfijiet tagħhom u djakni li jinsabu fil-belt ta' Filippi. Il-grazzja lilkom u sliem minant Alla missierna u minant il-mulej Ġesu Kristu. Niżżik ħajr lil Alla tiegħi kull meta niftakar fikom u nitlob dejjem ferħan fit-talb tiegħi għalikom minħabba s-sem li intom ħadtu fix-xandir tal-Evanġelju mill-ewwel jiem sal-lum. Jiena żgur minn dan li dak li beda din l-opra tajba fikom iwassala għat-tmiem tagħha sa ma jasal il-jum ta' Kristu Ġesu. Ħaġa sewwa li jiena naħseb hekk fikom ilkoll għaliex jiena nġibkom f'qalbi lilkom ilkoll li qsamtu miegħi l-grazzja li għandi, kemm issa li jien marbut bil-ktajjen u kemm meta kont niddefendi u nwettaq l-Evanġelju. Iva, jixhid li Alla kemm jien miġbut lejkom bil-qalb ta' Kristu Ġesu. U jien dan nitlob li l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem iżjed bil-erf u b'kull den biex tistgħu tarfu tażlu l-aħjar u mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu, mimlijin bil-frott tal-ġustizzja li ġejja permezz ta' Ġesu Kristu għall-glorja u l-foħrija ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-Alla. Kbar huma l-emejjel tiegħek mulej. Kbar huma l-emejjel tiegħek mulej. Irrott ħajr lill-mulej b'qalbi kollha fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tiegħek mulej
Ifittxuhom daw kollha li jitaxqu bihom. Kbar huma l-emejjel tiegħek Mulej. Kollu ġmiel u kobor emil il-Mulej, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Waqqaf tifkira bl-ġubijiet tiegħu twajjeb u ħanin il-Mulej. Kbar huma l-emejjel tiegħek Mulej. U jagħti l-għajxien lil min jibża minnu. Jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' emilu meta qassam lilhom art il-ġnus. Kbar huma l-emejjel tiegħek Mulej. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-Mulej. U jien narafhom u huma jimxu warajja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek Mulej. Darba kien is-sibt u Ġesu daħal għand wieħed mill-kapijiet tal-Fariżej biex jiekol għandu u huma għadu għajnejhom fih. U ressaq qudiemu wieħed marid bl-ilma. Ġesu dar fuq l-orrif tal-liġi u l-Fariżej u qalilhom jiswa jew le li wieħed ifejjaq f'jum is-sibt. Huma ma tkellmu xejn. Iżdu qabad lir-raġel fejqu u bagħtu. Imbagħad qalilhom min minkom se jaqalu ibnu jew barri f'ġiebja u għax ikun is-sibt ma jmurx malajr itellu minn hemm. U ma kellhomx il-ħila iweġbuh għal dan. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju nsibu diversi momenti meta n-nies jistaqsu lil Ġesu. Ġieli b'interess, ġieli b'sens ta' polemika u ġieli biex onsbuh. Mbagħad hemm momenti, ftit momenti fejn Ġesu nnifsu jagħmel il-mistoqsija hawnhekk fir-rakkont rajna lil Ġesu li jagħmel żewġ mistoqsijiet lill-orrif tal-liġi u l-Fariżej. U tolqtok kif l-Evanġelju jgħid għal dawn iż-żewġ mistoqsijiet baqgħu sikta. Ma tkellmu xejn, ma kellhomx il-ħila iweġbuh. U m'għamlux hekk għax ma femux jew għax kienu aljenati, għax l-Evanġelju jgħid fil-bidu li kellhom għajnejhom fih, kienu propju qegħdin attenti għal dak li se jagħmel u għal dak li se jgħid. Imma bli jagħmel Ġesu bli qal ħallihom bla kliem. L-Evanġelju hawnhekk huwa fil-kuntest ta' polemika f'jum is-sibt li huma ma jaċċettawx li Ġesu ifejjaq jew jagħmel xi ħaġa ta' ġid f'jum is-sibt. Fil-fatt fil-kapitlu ta' qabel hemm l-istorja ta' meta Ġesu kien fis-sinagoga, l-kap tas-sinagoga irrabja għax Ġesu għamel miraklu f'jum is-sibt. U li toqtok f'Ġesu għali qatt ma beża jagħmel dak li hu tajjeb, anki meta irċieva kritika hawnhekk reġa' għamel l-istess u għamlu mhux biex jisfida lin-nies imma x'qatt ma ħalla ruħu jiġi intimidat min-nies. Dejjem baqa' jagħmel il-ġid b'fedeltà lejn il-missjoni tiegħu. Hawnhekk dawn il-kittieb il-Fariżej u l-orrif tal-liġi baqgħu bla kliem. Kieku baqgħu bla kliem illa għaliex qed jistaġbu
u jozzu f'qalbhom dak li kien qed jagħmel Ġesu, kieku istorja differenti. U fil-fatt, ninnotaw dan il-kontrast jekk immorru għal-ġrajja, issa Luqa jsemmi wkoll ta' meta Ġesu intilef fit-tempju. U marru jfittxuh Marija u Ġuseppi u għalulu għaliex għamilt hekk għalilhom ma tafux li għandi nkun f'dak li hu ta' missieri. L-Evanġelu jgħid ma femuhx, imma jitkellem fuq Marija. Marija baqgħet toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. Baqgħet bla kliem, imma toss f'qalbha dawn il-ħwejjeġ kollha. Nitolbu il-Mulej jagħtina din il-grazzja li aħna nifissaw għajnejna fuq bimħabba, qalbna miftuħ għalih u li nagħmlu ħafna ħin bla kliem qudiemu nożżu f'qalbna dak li huwa jagħmel magħna, dak li huwa jgħidilna, il għaliex kif tlabna fis-Salm kbar huma l-emejjel tal-Mulej. Inrisqu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xxandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina l-grazzja Mulej li aħna ikonna għajnejna fik mimlin bimħabba biex inti tista' timlina bil-ħajja li tatina u dejjem ikonna din il-gratitudni lejn dak li inti tagħmel f'ħajjitna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbuk għall-anzjani u għall-morda li qegħdin fid-djarji u fl-isptarijiet, speċjalment għal dawk ukoll li għandhom bżonn kura speċjalizzata, nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin jaħdmu jagħtihom is-servizz biex inti tkun magħhom, speċjalment fis-sitwazzjoni diffiċli għaddu minnhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-istudenti fl-iskejjel u għall-edukaturi f'dan iż-żmien diffiċli biex inti tagħtihom l-għajnuna, tagħtihom ħafna erf u kollu den biex jarfu kif għandhom imexxu wkoll fil-ħidma edukattiva u din tħalli ħafna ġid nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem, dawn li mietu wkoll minħabba l-Covid, ftakru mod speċjali wkoll żewġ reliġjużi li għaddew għal ħajja ta' dejjem, Mulej ilqaħħom fi ħdanek u għati il-faraġġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. U nitolbuk Mulej biex tgħinna f'dan iż-żmien ta' pandemija u tgħinna wkoll biex aħna insegwu b'responsabbiltà il-miżuri għal ħarsien tal-ħajja u tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' it-talb li qed nagħmlek illum u żommna dejjem f'imħabbtek Kristu Sidna. Amen. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjobitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollox fit-tjobitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuda l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, miegħi għaddejt tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġosepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna il-grazzi li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt ġbijat bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla.
Alla tana isma talbtana ejna u afmana, glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalin li tkun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera rbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kim berkinti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin saw fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija
Birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tartana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubitna ħarista minnar tal-infern u ġenera rweħ kollha u id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid intkif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tarbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenera rweħ kollha wejn id-dawk li liktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid intkif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijek, birkinti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis
fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna għalik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rbih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmijek, berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo-Rina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera rbih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwal lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
La tdaħħalniex fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijek, berkinti fost nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, ammen. Gloria lil Missieru lil Iben u lil Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt talb-tagħna. Missier Eternalla. Enna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu Qaddis Alla. Enna lina. Trinità Qaddis Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. ta' min ħalaqna. Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mela ta' qdosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraċ tal-migranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-appostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Enna lina. Itlob għalina Qaddisa Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddeja tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-demm għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u Immakolata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlo glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kassissmu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu. It-talba tar-Rużarju u l-barka sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Infakkarkom li min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dawk kollha fil-bżonn. Grazzi u nsellmilkom.